L-episodju tal-lum tista' tgħid se jkun wieħed ħelu manna. Dak għaliex illum intfajna ngħidu kelma ma' Abigail Mikallef, studenta fi ħdan l-ITS li qed tistudja u taħdem bħala dulċiera. Fix-xogħol tagħha Abigail tipprepara ħlewwiet ta' kull xorta u tgħin fl-organizzazzjoni ta' avvenimenti bħal tiġien u għeluq is-snin. Wara sekondarja jiena bqajt ġejja l-ITS mill-ewwel bdejt certificate għaliex tħall low levels. Wara certificate ili għaddejja 5 snin u f'daw il-5 snin kelli s-sena ta' xogħol fejn għamilta Malta sfortunatament kien żmien il-COVID u ma stajtx insifer barra. U bħalissa qiegħda first year bachelors. Ġurnata tipika hija kmieni filgħodu niġi l-iskola, nibda jew lezzjonijiet ta' teorija kif ukoll ta' prattika. Mbagħad hemm ġranet fejn ikollna insajru għan-nies fir-restorant u nesprimu l-kwalitajiet tagħna kif ukoll nuru x'nafu nagħmlu. Ovvjament bħala studenti qegħdin nitgħallmu iżda nippruvaw dejjem nżidu livell biex ngħinu lilna nfusna kif ukoll nuru x'nafu nagħmlu. Fuq ix-xogħol dejjem tibda ħabba li jiena naħdem fil-pastry nibda jisu fis-sitta ta' filgħodu, nibdew nagħmlu skont ikollna functions u anke breakfast kif ukoll lunch u dinner għaliex il-ġurnata tispiċċa fit-3:30 tagħna. Allura kollox huwa tajt biex inlestu kemm jista' jkun malajr. Iżda l-ġurnata tiegħi l-maġġoranza hija biex naħdem fuq Sunday lunches fejn ikolli noħroġ 60 tip ta' cake u ħelużar, kif ukoll bħal dawn li għandna hawnhekk ix-shoe buns, ovvjament għadhom mhux lesti imma biex intikom eżempju ta' x'noħorġu. Huwa sodisfazzjon kbir għaliex li toħroġ xi ħaġa u l-klijent jgħidlek wow kemm sabiħa u proset u mbagħad ġielek vera kien tajjeb il-kejk u ikollok dak is-sodisfazzjon li l-bniedem għoġbu u mhux ġast għamiltu biex tgħid għamiltu, anke li jiġi jgħidlek bniedem vera tajjeb, actually tħossok tajjeb u fik innifsek. Din il-linja tax-xogħol minn dejjem kienet toġob lil Abigail, iżda l-ħajra tagħha saret ambizzjoni wara li bdiet tgħin lil tita tagħmel kejkijiet u ħelu għall-festini. Iżda l-imħabba ta' Abigail ma tiqafx hemm, tant li għandha l-ħolma li xi darba tiftaħ id-dolċerija tagħha stess. Jiena li ġibidni lejda settur qabel xtaqt kelli xogħlijiet oħra li xtaqt. Iżda mbagħad meta kont żgħira kont ngħin it-tija dar kienet tagħmel part-time tagħmel naqa' kejkijiet u hekk għat-tiġijiet tal-ħbieb u kont ngħinha u kien hemm darba li għamilna lin-neputija tiegħi għamilnielha l-festin tal-birthday tal-ewwel wieħed u vera ħadd gost u ġibidni li eventwalment inkompli fuq da x-xogħol u bqajt fuq dik il-karriera mbagħad. Apparti l-ftit ħin li kont qatta mazzija fejn kienet torini kif għandi nagħmel pasti u l-kejkijiet, ovvjament tallimt l-ITS, iżda wkoll kont nara naqa' clips u hekk fuq l-internet fejn ġaluni nipprova waħdi u mbagħad ngħid okay, nara dak ħanipprova. U ħafna kejkijiet li tallimthom waħdi. L-ITS ovvjament għenuni, iżda kellna kors wieħed fejn għamilna semester naħdmu fuq cakes u fuq chocolate sculptures fejn mbagħad orejt l-skills tiegħi li sirt naf biex nagħmel il-cake. U fil-fatt mbagħad għamilt cake ma għamilx bħal ħadd ieħor tat-tiġijiet, għamilt cake fuq ratatouille peress li sejrin Franza biex inkomplu s-semester li jmiss nistudjaw Institute Life. F'dan is-settur sibt naqa' sfidi peress li x-xogħol tagħna huwa male dominated ħafna. Fejn tidħol xogħol ħassib iktar irġiel milli nisa jaħdmu
Anka fil-pastry fejn jgħidu ħafna li l-pastry huwa xogħol tan-nisa, xogħol delikat. Iżda ssib ħafna irġiel ukoll. Is-sfidi li sibt huwa li nispiċċa niġi li jkollhom bżonn hekk ta' dawk in-naqra nispiċċa nagħmilhom jiena u anke ċertu xogħol li rridu nagħmlu jekk hemm xogħol kbir ħafna u xogħol żgħir ħafna jispiċċaw tuni x-xogħol iż-żgħir l-irqoqat biex niftehmu biex naħdimhom jiena. Ovvjament jiena ma ddejjaqx għax fil-ħajja titgħallem kollox, iżda mhux ma tkunx tixtieq li dejjem tagħmel l-istess affarijiet. Nkun irid niftaħ l-orizzonti tiegħi u din l-isfida qlibta billi nitkellem x'inħoss, ovvjament mal-kbir tal-kċina il-head pastry chef tkellimt ħafna fejn orejtu li nixtieq nesprimi l-skills tiegħi fejn ukoll nipprova ċertu affarijiet ġodda biex nuri x'kapaċi nagħmel u eventwalment minn dak iż-żmien li qedlu kont kellimt miegħu hekk tani l-opportunità li ngħinu nkun hemmhekk u ngħinu f'ħafna affarijiet fejn huma delikati kif ukoll ta' skill kbira. Jiena nixtieq niftaħ dolċerija, iżda nixtieq ukoll niftaħha bħala restorant varjetà kbira ta' ħelu fejn tkun tipo ta' kafeterja by day u fine dining by night fejn esprimi l-kwalità ta' diżerti ta' kafeterja kif ukoll imbagħad filgħaxija naqlbu għal dawk il-plated desserts delikati u sbieħ fejn jiena nista' nesprimi ruħi u l-skills tiegħi li naf nagħmel. Kif ukoll nixtieq ikolli n-nesaġġer tal-li nixtieq, ma nixtieq ikolli wkoll fejn inkun nista' nagħmel kejkijiet ta' tiġijiet kif ukoll tal-festini fejn inkun nista' nkompli fuq dak ix-xogħol li nixtieq inkompli fuqu. Imma li jkollok ftit minn kollox huwa sabiħ ukoll. Abigail issemmilna wkoll li milux telet tieħu sehem f'kompetizzjoni ġewwa Rimini, kompetizzjoni li ħadet lilha u lil sħabha 5 xhur taħriġ u tħejjija. Komplejna nitkellmu ma' Abigail dwar din il-kompetizzjoni u anke l-esperjenza l-ġdida li dalwaqt tibda bl-Erasmus. Ma dan ix-xogħol għandha ħafna esperjenzi sbieħ, iżda waħda li actually qiegħda hemmhekk f'qalbi hija l-kompetizzjoni li tlajt ix-xahar l-ieħor fejn morna Siġeb kienet Rimini l-Italja fejn kompetejna madwar 11-il tim fejn konna madwar id-dinja teams madwar id-dinja ġifieri, ma konniex Malta biss. U kellna noħorġu plated dessert tal-kafe, gateau 3 types of chocolate, street food ta' Malta, kif ukoll sorbet. U mbagħad kellna skultura ta' ċikkulata u skultura ta' zokkor. Issa f'dan il-perjodu ridna naħdmu fuq jumejn biss, ovvjament preppjajna l-ingredjenti fejn ilħaqna żinna kollox biex u tal-lajnjom magħna biex nkunu hemmhekk għandna miktub pereżempju ta' zokkor tal-plated dessert, taqbad tiftaħ u tibda. U kellna jisu 8 hours u 8 hours. U rnexxielna noħorġu kollox, ovvjament minn dawn il-plated desserts, street food u sorbet kellna noħorġu between 15 to 17 platings. Allura it was a bit tight mal-ħin, iżda rnexxielna u mxejna u vera ħadd gost li minn di competition tal-limt kemm naf naħdem under pressure u apparti hekk meta jinqala xi ħaġa nexxil ġas naqbad u nidħol jisu xejn mhu xejn ma ġara xejn biex ngħid complete u ngħid lit-tim tiegħi jimxu l quddiem. Ftit ta' ġranet oħra jiena u l-istudenti li qegħdin fl-istess sena tiegħi ħanitilgħu Franza, Lyon, fejn ħankun qed nistudjaw Institute Life for the next semester. U ħankunu qegħdin nistudjaw fil-kċina kif ukoll nagħmlu lectures ta' teorija fejn ħanitalmu kif jaħdmu Franza, kif ukoll nesprimu ruħna u joruna ċertu skills li għandhom Franza. Minn din l-esperjenza definitely nixtieq nitgħallem kif nagħmel iktar croissants. Imma minn din l-esperjenza ħanitgħallem ħafna diġà naf għax
li ħatkun hemmhekk mhux essaċ waħdek ħajkollok l-istudenti miegħek li huma fl-istess sena, imma tkun titgħallem kif tkun indipendenti apparti li ħad titgħallem fil-settur tal-kċina u s-settur tal-pastry, ħad titgħallem ukoll kif tkun indipendenti tgħix waħdek, tħallas il-kera u ovvjament ħajjinuna ħafna l-ITS, iżda titgħallem inti waħdek kif għandek tħallas ċertu affarijiet iżżomm lura biex tkun tista' tlaħħaq mal-ħajja ta' kuljum. Il-parir tiegħi li tfajliet li jixtiequ jkomplu f'dan is-settur għal volja huwa male-dominated workplace intihom il-kuraġġ li għandhom ikomplu għaliex kemm u kapaċi r-raġel jagħmel dan ix-xogħol, il-mara kapaċi wkoll li tkompli f'dan ix-xogħol. Issa li Abigail waslet biex tkompli l-vjaġġ tagħha lil minn Malta, ħallejnija biex tkun tista' tagħmel il-preparamenti li hemm bżonn għal dan il-pass kbir. Narawkom għall-episodju li jmiss, iżda nittamaw li ma qabbadnikomx wisq ġuħ. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.